L-għada li l-mexxej Laburista Joseph Muscat ippreżenta r-roadmap ta' gvern ġdid tal-Gżira Ewċija, irreaġixxew l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex u l-Kamra Ewċija tal-Kummerċ. Fil-Breakfast News fuq One Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex, il-GTA qal li l-assoċjazzjoni qablet ma' dawn il-proposti. Aħna bħala-assoċjazzjoni naqblu ma' dawn il-proposti li ġew imħabbra għaliex huma wkoll proposti li matul iż-żmien l-assoċjazzjoni kienet qiegħda titkellem dwarhom. Mira ewlenija ta' dan ir-roadmap hija t-tisħiħ tal-aċċess lejn il-Gżira Ewċija. Ovvjament dawn huma proposti li huma favur aċċess għall-Gżira Ewċija Għawdex ibati minn aċċessibilità u insularità doppja, allura huma importanti sabiex inkomplu nsostnu is-settur turistiku. Proposta ewlenija tal-Partit Laburista hija li f'Għawdex ikun hemm cruise liner terminal. Michael Grek mill-Kamra tal-Kummerċ Ewċija qal li din hija proposta importanti ħafna. Jekk Malta s-sena l-oħra saruh fuq 600,000 passiġġier, aħna minn dawk ma ħadna 3,500. U ġifieri għalhekk naqblu ħafna li għandu jkun hemm cruise liner terminal biex wieħed ikun jista' jieħu ammont iżjed sostanzjali ta' nies. Michael, jista' jkun cruise liner li anki terminal jieħu l-kbar ukoll, il-liners l-kbar mhux sempliċement iż-żgħar. L-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Ewċija tisħaq li l-proposti tal-Partit Laburista huma fattibbli. Tara li dawn il-proposti huma proposti fattibbli? Iva, aħna naħsbu li dawn huma proposti li wħud minnhom bażikament jistgħu jsiru b'effett immedjat. Hemm oħrajn proposti oħra li huma ta' natura infrastrutturali, ovvjament irid jittieħed iż-żmien biex dawn jiġu irrealizzati. Il-Partit Laburista jipproponi fost l-oħrajn li jsaħħaħ ir-rappreżentanza tal-Gżira Ewċija fuq livell Ewropew. Proposta oħra li kienet ta' sodisfazzjoni li rajna li tiġi imħabbra kienet ir-rappreżentanza fi Brussell għal Għawdex. Ir-roadmap li ressaq il-Partit Laburista jinkludi miżuri short term u oħrajn long term. Aħna konna preżenti l-bieraħ għall-preżentazzjoni li għamel il-Kap Laburista u naqblu ħafna mal-proposti li kien hemm mal-Għawdex għaliex nemmnu wkoll li Għawdex ma tistax inti tagħtih soluzzjoni tal-mument biss, tagħtih soluzzjoni in the longer term. Michael Grek mill-Kamra tal-Kummerċ Ewċija faħħar il-proposta ta' rivużjoni ta' 5,000 euro fuq il-paga ta' kull ħaddiem addizzjonali li jiġi impjegat b'kuntratt indefinit inkella aktar minn 3 snin. Dik hija proposta tajba, dik u anke dik tal-grant tal-5,000 euro. Grek qal li l-proposti tal-Partit Laburista huma proposti importanti ħafna li jkattru x-xogħol f'Għawdex għall-Ewċin. Bil-forsi rridu insibu soluzzjoni biex kemm jista' jkun dawn iż-żgħażagħ tagħna jaħdmu Għawdex u mhux Malta. Għaliex il-fatt li imorru jaħdmu Malta qed ifisser ukoll li dawn iż-żgħażagħ qed jispiċċaw jissettiljaw minn ġo Malta. Jixtru proprjetà Malta u jrabu l-familji tagħhom ġo Malta. Għawdex naqra qed isir gżira anzjana.